3 persuni tieħdu l-Star Mater Day jisofru minn ġrieħi gravi wara li kienu involuti f'ħabta kera f'Birzebbuġa. L-inċident saħal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija fi triq ix-xatt tal-Qajjenza b'2 mill-karozzi jispiċċaw maqluba fuq xulxin. Fil-post isejjaħ tim paramediku mill-Star Mater Day filwaqt li waslu mal-ewwel pulizija u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Fil-ħabta kienu involuti vettura tal-għamla Nissan Qashqai misjuqa minn raġel Sirjan ta' 47 sena residenti Birzebbuġa, Toyota Hilux misjuqa minn Malti ta' 32 sena residenti Ħal Tarxien u Fiat Punto misjuqa minn raġel li l-identità tiegħu qatt mhux magħrufa. Fil-Punto kien hemm ukoll raġel ieħor passiġġier. Mal-ħabta r-raġel Malti u żewġ tirġiel li kienu fil-Fiat inqabdu fil-vetturi tagħhom u kellhom jinħarġu b'intervent minn membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. L-irġiel ittieħdu l-Star Mater Day permezz ta' ambulanza fejn iktar tard kienu ċertifikati li qed isofru minn ġrieħi gravi. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet.